Biex ikun evitat ir-rimi ta' skart illegali se jkunu installati 4 kameras ta' sigurtà f'żoni differenti. Waħda minnhom kienet installata fil-fost ta' Ħażabbar u taħdem permezz ta' sistema solari. L-4 filgħodu l-ġurnalisti kellhom iċ-ċans jaraw bajnejhom it-telqa kbira li hemm fiż-żona kawża ta' nies irresponsabbli li jażlu li jarmu barra dak li faċilment jistgħu jieħdu f'xi civic Emnity Site. Fost oħrajn wieħed isib amara, materjal tal-kostruzzjoni, plastik u anke fliexken. Ramon Degwara, direttur tad-Direttorat tat-Tindif, fisser kif biex jitnaddaf MPs finanzjarju. Iva ċar li l-iskart huwa legali kollu tajjeb, wieħed irid jifhem li dan biex jinġabar min-naħa tad-Direttorat tat-Tindif, id-Direttorat irid iħallas lill-kumpanija Wasteserv għal dak kollu li nkun qegħdin narmu. Dan kollu minħabba l-responsabbiltajiet ta' ċertu nies. Id-Dipartiment tat-Tindif iħallas 20 euro l-Wasteserv għal kull tunellata skart li nġabar. U l-aħħar tindifa fil-fost ta' Ħażabbar ġiet tiswa 14,000 euro. Ovvjament ħassejna li huwa aħjar li ninvestu f'dawn il-kameras milli nkomplu nħallsu dawn l-ammonti kbar ta' flus li qegħdin inħallsu minħabba l-piżijiet li nkunu qegħdin daħlu fil-faċilitajiet tal-Wasteserv. Il-kameras minnhom infushom għandhom iservu ta' deterrent. Il-Ministru Joe Mizzi qal li dan il-post ngħadda ftit ta' xurilu, iżda dawk li abbużaw baqgħu ma talmux. Fisser kif Ġunju li ġej se tkun qed issir tindifa kbir oħra fil-fost ta' Ħażabbar bilan li jkun hemm aċċess minn Ħażabbar għal Kalkara. Il-Ministru issa wkoll il-materjal miġbut mill-kamera se jgħaddi lill-Pulizija.